Investiment ġdid fiċ-Ċentru Nazzjonali għal Kontroll ta' Traffiku Data ta' Trasport Malta se jwitti triq għal sistema aktar intelligenti fil-ġestjoni ta' trasport madwar il-pajjiż. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli Chris Bonnet waqt żjara fl-istess ċentru li se jibda jopra b'monitoraġġ fin reali ta' traffiku. B'netwerk ta' radars, kameras u sistemi intelligenti installati madwar il-pajjiż, iċ-ċentru se jiġbor u janalizza data relatata mal-moviment tal-vetturi u l-fluss ta' traffiku. L-informazzjoni tintuża biex tiggwida deċiżjonijiet fejn meħtieġ fil-ġestjoni ta' traffiku minnu fih u interventi infrastrutturali f'żoni differenti tal-pajjiż. Bħalissa għaddej xogħol estensiv ta' integrazzjoni u aġġornament ta' sistemi eżistenti biex dawn jaħdmu flimkien taħt pjattaforma waħda. Dan se jippermetti li sistemi differenti jikkomunikaw bejniethom bl-użu tal-intelligenza artifiċjali u traffiku jiġi aġġustat skont teħtiġijiet fin reali. Transport Malta se jkollha servers ta' kapaċità għolja biex jissaħħaħ il-ġbir u l-proċessar tad-data konformità ma' rekwiżiti tad-direttivi Ewropej u l-implementazzjoni tan-National Access Point. Il-Ministru qal dan il-proġett għandu lan li joħloq integrazzjoni akbar bejn mezzi differenti ta' trasport u sistemi ta' mobilità aktar sostenibbli u moderni. 50 xhur dan iċ-ċentru se jkun kapaċi jiġbor id-dejta kollha dak il-ħin, jara lil kulħadd dak il-ħin kif għaddejn fit-toroq biex id-deċiżjonijiet illi nieħdu fuq minn fejn ħanaddu it-traffiku, fuq id-deċiżjonijiet infrastrutturali li rridu nieħdu fejn għandna nirranġaw ċertu junctions, fejn għandna nwessaw ċertu toroq, fejn għandna nagħmlu ċertu interventi. Daw id-deċiżjonijiet kollha jittieħdu b'informazzjoni ċara illi ġejja minn dan il-post. Il-Kap Eżekuttiv tat Trasport Malta Gert Farrugia qal l-awtorità tibqa' tinvesti kemm fit-teknoloġija kif ukoll fir-riżorsi umani biex il-ġestjoni tat-traffiku issir aktar effiċjenti u intelligenti. Dan huwa parti mis-sinkronizzazzjoni li qed nitkellmu fih fuq Malta in Motion fejn prattikament irridu naraw illi dak li għaddej fit-triq mhux biss fit-trasport pubbliku, fit-trasport bil-baħar jew eventwalment anke bit-trasport tal-massa jkun qed jiġi maniġjat mis-sistemi ċentrali.